Il prodott ieħor fantastiku li għandi għalikom minn illum u se nieħu kedda miegħu wkoll dal-prodotti li għandna offerta fantastika huwa l-Helix. Helix x'inhu ħbib tiegħi? Kulħadd jaf illi meta nibdew nikbru u anke min il-taħkmu minn kun għadu żgħir, tajjeb l-artrite huwa Malta għandna pajjiż verament umdus u jibdew ukoll juġaw l-għadam, jibdew ukoll jimmarfurmaw iswaba tal-idew tas-saqaj meta jibdew jitawġu tajjeb, jew inkella ħafna nies ikollhom il-joints fejn ikunu juġawhom. Tajjeb, pereżempju, l-irkubtej, l-akiesi, il-minkeb, tajjeb. U allura aħna kif tafu għandna prodott fenomenali illi jismu Helix. Da tieħdu pillola waħda kuljum ma tazza ilma fil-għodu, tajjeb mamul mill-bebbuxu, kulħadd jaf il-bebbuxu kemm huwa b'saħħtu fil-fatt meta l-bebbuxu tinkisillu l-qoxra għandu l-kapaċità li jerġa' jitla' dik il-qoxra waħdu. Tajjeb, u sabu illi meta jieħdu l-estratt tal-bebbux, tajjeb jagħmel ħafna ġid għall-bniedem uman. U jagħmel ħafna ġid għall-għadam, jagħmel ħafna ġid ukoll għall-kontra l-artrite. Però l-prezz analizi life x'inhu ħbib tiegħi? Il-prezz qabel kien konna ntukom tnejn għal 39.90, mbagħad żidnilkom ieħor għal 39.90. U mortu tajjeb ħafna, għandkom supply għal 3 xhur, għandkom skorta għal 3 xhur. Però min iċempel issa stess, 2-1, 3-4, 2-8, 4-4, għaraw daċċej bib tiegħi, sentukom ieħor, żidnilkom ieħor, ġifri għandkom 4 xhur kors u l-prezz baqa' l-istess, emmi, special offer, rajtu bib tiegħi, Helix 4 for 39.90, 4 għal 39 euro u 90 centesimu tal-euro biss. Għaraw daċċej bib tiegħi, għaraw xant kom ta' trid tibqa' miġuħ, trid tibqa' tbati bl-artrite, trid tibqa' maħweċ u tibda titgħawweċ iktar jew subbajk jitilfu l-forma. Għandek lajnuna issa bib tiegħi Helix u tajnikom 4 xhur. Bil-ħaq, u anke għalikom lawċin, għandkom l-istess offerta jekk tmorru tiħabtana qabela Health and Beauty Center li sabta soldan is-sriġġa wara batawdex, intom tieħdu l-istess offerta. 4 għal 39 euro u 90 centesimu tal-euro. Inkredibbli imma veru bib tiegħi. Laqqas jitwemmnu x'offerta di. Fejn huma dawk in-nies illi jibatu bl-artrite u jibatu bl-uġieħ flonq, fil-minkeb, fil-irkopop, kemm iħabtuna l-irkopop fid-dar, fl-akiesi, bib tiegħi. U allura intkom issa għandkom iċ-ċans li daw se jgħinukom il-Helix minn dal-uġieħ kollu. Għandna filmat, issa se biex taraw il-filmat. Sur direttur, tlana bil-filmat. U hekk bib tiegħi kif qegħdin naraw dawn huma nies illi filli tkunu normali u mbagħad taħkimhom dik l-imbirka artrite, tajjeb jew inkella uġieħ fil-joints, u mbagħad hemm ħafna modi jmorru exercise u tmorru yoga, eċetera, eċetera, però forsi m'għandek ċans tmur jew inkella jidhruk uħalli noqgħod imur nagħmel il-yoga u mbagħad tibda tiddetorja s-saħħa tagħna tibda tmur lura bib tiegħi. U allura x'jiġri? Mbagħad naslu fis-stat kif ħajrikom ukoll il-filmat fejn laqqas kunu tistgħu taqbdu li marfa biex tieklu bib tiegħi. Ħafna nies di esperjenzawha kuljum ma tkunux tifilħu timxu għaraw daċċej, da kollu ħabba u ġieħ fil-joints tajjeb jew inkella l-imbirka artrite bib tiegħi. Għaraw daċċej. U allura hekk tispiċċa inti fejn issa għandek opportunità. Għandek mezz fejn iċċempel 2-1 3-4 2-8 4-4 tieħu pinnola kuljum ħantukom kors ta' 4 xhur araw biex ma tagħtilkom laqqas taqbdu li marfa bidejkom araw daqsxejn bib tiegħi tajjeb hekk tittispiċċa inti allura fejn issa għandek ċans illi inti tirkupra minn dal-uġieħ kollu. Dawn huma kollha nies li qed jitkellmu bib tiegħi illi kemm sabuhom tajbin il-Helix, kemm marru aħjar bihom tajjeb. Dawk in-nies kollha li hawn ħafna Maltin u Awċin illi subajhom ta' idejhom ikunu qed jitilfu l-forma, tajjeb ma jibqgħux dritti, kollu tort tal-artrite, jew inkella anke iswaba ta' saqajhom bib tiegħi, u mbagħad jibda l-uġieħ fid-dar, fl-irkopop, fl-ispalel,
U inti saħtek tmullura bħal granġ kif jgħid il-Malti. Però s-saleb tiegħi, issa nkom l-opportunità li jekk iċċemplu issa stess 2-1, 3-4, 2-8-4-4, araw daqsxejn l-irkoppa, l-irkoppa kemm minbagħtu biha ħbib tiegħi. U m'hemm xeta anke żari bagħtu nurġieħ fil-koppa. Però dan il-Helix tajt se jitfalkom tal-vitamini fil-ġonot tagħkom, fil-joints tagħkom ħbib tiegħi. U allura int mhux se jkollok daqshekk kuġieħ kif kont tbagħti qabel. Araw daqsxejn, il-Helix magħmul mill-bebbuxu. Kulħadd jaf illi meta l-bebbuxu tinkisellu l-qoxra tiegħu jkun kapaċi tellaħħa hu stess. U allura sabu illi meta jieħdu l-estratt tal-bebbux tajjeb jagħmel ħafna ġid għall-għadam tagħna ħbib tiegħi. U allura kien titrid issa tibqa' miġuħ hija affari tiegħek, però jien qed ngħidlek minn hawnhekk. Għamel bħal mijiet ta' Maltin u Għawċin li għamluwa qablek, ċemplu 2-1-3-4-2-4-4 u l-Helix issa għandkom erba. Jiġifieri għandkom kors ta' erba' xhur b'39 euro design ċentesmu tal-euro biss. Qegħdin taraw il-ħin kollu special offer, għaliex? Għax hi offerta speċjali mhu qed ibiħħa ħadd iktar ħbib tiegħi. Ħadd mhu jbiħħ erba' għal 39 ċentesmu tal-euro. Ħadd aħna biss u Malta. Qegħdin taraw mhux għalhekk naħdu pjaċir u niġu buxxa minn quddiem quddiemkom fuq it-televiżjoni u ntukom dawn l-offerti. Kulħadd qalilna kemm mort tajjeb bil-Helix, kemm mort aħjar, jew il-papa tiegħi kemm mar aħjar, jew il-mamma tiegħi kemm mar aħjar. Hekk nieħdu pjaċir aħna. U issa għandkom l-opportunità tixtru bl-istess prezz għal erba' xhur bib tiegħi. Iva, għandkom kors ta' erba' xhur anke jekk forsi dekkem xtrajt il-Helix. Tajjeb, issa rġa' ixtri, għandek kors ta' erba' xhur. Din l-offerta mi jisseddum bib tiegħi. Naf x'qed ngħidilkom jiena, dejjem nafżakom, l-offerta mi jisseddum. Tux tajdu ripeter, ma t-tinnix, qed nirrepetiha. L-offerta mi jisseddum. Mela jekk inti anke jekk hemm xrajthom u sibthom tajbin, tgħid ħarem ħa nixtri erboħra mhux 39 tiegħi fin-nofs bib tiegħi. 39 x'inhu huma fejn is-soltu tixtru tnejn qed intukhom erba'. Araw daqsxejn bib tiegħi x'offerta di tal-Helix ta' issa qed iċċemplu u sibu t-telefon engaged, nitlobkom erġgħu ċemplu sakemm taqbdu, ħalli inti taħtaf l-offerta. Hemm il-Helix qegħdin taraw bib tiegħi l-estratt mill-bebbux. Min jaf kemm hemm nies jagħmlu bħal dil-mara. L-uġieħ fi spallejhom, l-uġieħ fil-koppithom, l-uġieħ f'idejhom, ma jifilħux jimxu, iridu rajnuna biex jimxu. Mentri aħna għandkom l-opportunità illi bil-Helix prodott Spanjol, irid ngħidilkom dan, prodott Spanjol, made in Spain. Tajjeb, dan se jgħinkom ħafna ħbib tiegħi il-Helix. Anki l-irkopop, kemm jiġu l-irkopop meta jinxef. Jinxef dak il-ġell li konna bejad ma' oħra ħbib tiegħi hemm jibda l-uġieħ infernali. Mentri dan il-Helix issa grazzi għal bebbux u ħbib tiegħi, tajjeb se jipproteġilkom bejl-għadam. Jiġifieri minn tomx ħadd weġġaw, araw daqsxejn. Se jżid iva dik l-elastiċità li kellkom qabel intom firkubtejkom se jerġa' jżidilkom. Idejkom ħadd ħossuhom aħjar, araw, il-joints. Qegħdin taraw dawk il-postijiet fejn irwu. Araw daqsxejn, anke l-hip, araw daqsxejn. Ħbib tiegħi ċemplu nista' stess 213-4-2-8-4-4 ħalli intom taħt fl-offerta ta' erba' Helix għal 39 euro u 90 ċentesmu tal-euro biss. Din hija offerta speċjali, itlu rar fl-istudio u ħbib tiegħi ħankellmuhom in-nies. Din hija offerta speċjali fejn ħadd ieħor jixtri tnejn, intom qed tixtru erba' u l-prezz baqa' l-istess 39.90. Offri delivery wkoll ta' dawk huma offerti speċjali ħbib tiegħi u fuq kollox prodotti li jaħdmu, prodotti li sejrin tajjeb bihom. Ekku ħbib tiegħi. U għall-Għawċin intom ukoll hemm naf li hemm ħafna nies ibatu minn dal-kundizzjonijiet artrite u ġieħ tajjeb fil-kopop, fl-ispallej, flon, fil-minkeb, l-akisi jugġaw. Ħudu l-Helix waħda kuljum kull ma tittieħu. Issimmaġinaw intom ħantukom kors ta' erba' xhur. Ara kif ħadd ħossukom tajjeb sas-sajf bib tiegħi. Sew hekk int mara, sew hekk int raġel, sew hekk int anzjan, sew hekk għadek żgħar, naf ħafna nies li għadhom żgħar ibatu minn uġieħ u marru tajjeb bil-Helix. Mhux għax huma painkillers ta'? Le!
Dawla fihom medicina, la kimika ma fihom xej bibtijaj. Dawn huma kollox naturali. Jiġifieri inti qed fejjaq, mhux qed tagħti l-problema, il-pain killers kulħadd jaf x'inhu huma, joqtlu l-uġieħ. Tajjeb ma tkun qed tagħti l-uġieħ li jkollok. Daw se jfejqok mill-uġieħ. Dik id-differenza ħbib tiegħi. U f'da tliet minuti u nofs li baqalkom intom ma tajċ għarem ħanċempel x'għandix nitlef jien. Ħaniprofa daw il-Helix kif pruvawhom mijiet ta' Maltin qabilkom u għawċin. Il-prezz baqa l-istess, 39.90, ħbib tiegħi, inkredibbli huma veru, għandkom kors ta' 4 xhur. Barranin jafu li aħna għandna dawn il-prodott berba. Qed jordnawhom minn għandna jħarsuna mill-internet ħbib tiegħi u nibatuhomlhom bil-posta u jiġuhom irħas minn pajjiżhom. U intkom għandkom l-opportunità li tiddalja t-telefon issa 213-4-2-8-4-4 2-1-3-4-2-8-4-4 bibtijaj. Edin taraw għandkom dik l-opportunità illi jinti ċempel kuntukom 4 Helix. Għal-4 xura għandkom 2-2 kull ma tiħdu pillola wahda kull jum fil-ħodu bibtijaj. U għallija tamil il-xoli jintom tafxidu taraw kem etin hosni aħjar, kem mortajjeb bijom. Kem jien aħjar, kem qed inħossni aħjar, anki nisqalu li qed nimxi aħjar, qabel kont nimxi krepat u m'għawweġ qed nimxi aħjar. Dak huwa r-riżultat bib tiegħi. Mela ċemplulna issa stess 213-4-2-8-4-4 ħataraw id-differenza. Tinsowx, għandkom miktub hawnhekk special offer 39.90 bib tiegħi hawn wara fejna. Helix for Helix 39.90 special offer. U żguri offerta speċjali bib tiegħi. U zgulli offerta speċjali u bdiħat mandu semmu l-pajjiżi li tridu kbar kemm huma kbar. Ħadd ma tibihom, aħna biss qed inbijawhom. Grazzi għas-supplier tagħna, din l-offerta ma minniex aħna, minn iffintajni aħna le, batinna s-supplier tagħna, tantu ferħan, tajjeb riżultat irġejn minn Malta, nisma' Peter, żidulhom ieħor in-nies. Għajdulhom grazzi. Sajna zammejni għalina, l-offerta ma tnilkom xej, u nibqaw nbijaw tlieta, u da nbijaw ħahna, namlu għom setti ta' tlieta tlieta, nerġaw nbijaw għom. Le, Lazy Life ma taħdim xek bib tiegħi, Lazy Life ma taħdim xek. L-offerti li jiġu minn barra ntu għomkom, għax grazzi għalikom daw l-offerti jiġu. Tan temnu fil-prodotti ta' nata Lazy Life li tixtru għom tmorru tajjeb, terġaw tamlu reorder, ġifri terġaw tixtru għom għax mortu tajjeb, Umbat, ma najdilkomx bl-offerta, għastaddili mil-kanali ta' moħħi, bib tiegħi, zgulli le. Għalhekk gawdu bib tiegħi, zidnilkom ieħor. 4 Helix għal 39 euro u 90 centesimu tal-euro. Għandkom kors ta' 4 xhur. Issa kintom koppja tnej miġu għajn, tnej bl-artrite. X'botti tar-raġel, x'botti tal-mara. Jekk inti għandek pereżempju il-kuġina, n-nanna, t-sija, l-ġirien, ta' flibatu, għasmuhom magħhom ukoll. Jew inkella, żommu kors ta' 4 xhur għalikom, naturali, mhux se jagħmlulkom xejn ħażin bib tiegħi, kollox naturali fihom. Aħna kif fihom il-mediċina ma nbijawhomx, no way, dak mhux ta' dipartiment tagħna bib tiegħi. Żgulli le, gawdu, ġej sajf, tibqax sajf miġuħ, tibqax sajf ikrepat, tibqax sajf m'għawweġ. Għajt, ħaniħu ċans, ħanixtrihom, nħu waħda kuljum u taraw ir-riżultat. Din ngħidilkom tal-aħħar. Prodott indunaw li huwa tajjeb intom hekk ħadmu daqsxejn raskom. Hekk taraw li nbijaw xar wara xar wara xar wara xar wara. Bil forsi jkun prodott tajjeb, kieku ma jkunx tajjeb, inbijaw għal ftit żmien u mbagħad inwaffqu. Mhux hekk, ara dan nbijawhom xhur twal ma tajtx mela bil-forsi huwa tajjeb dal prodott, ħanċempel ħanixtrih. Ħallin qum nimxu sew nqum minn fuq bil-petruna. Unkoħosni aħjar bib tiegħi. Għaddinna l-ħin. Nistennilkom iċ-ċemplu jiena Peter f'isem Lazy Life insemmilkom grazzi u saħħa. Ciao ciao.